għadhom ċassi quddiem il-kuntratt tal-isptarijiet li skont l-istess Ministru tal-Finanzi huwa mimli problemi. Iva, il-kwistjoni tad-dil kif inhi bħalissa huwa ċar li hemm problemi fih. Wara li Sunday Times żvelat kif Joseph Muscat irċieva tal-anqas 60,000 euro f'temp ta' xarejn, eżatt wara li kellu jirriżenja għal xogħol ta' konsulenza lil kumpanija marbuta ma' Steward Healthcare, id-deputati tal-Gvern spiċċaw ifittxu aktar skużi biex iwieġbu għal ħafna mistoqsijiet u dubji li jdawru dan id-dil. Bosta evidentement skomdi pal-Ministru Carmelo Abela li saba diffiċli iwieġeb dwar dan il-kuntratt. Wara l-fatti li ħarġu l-bieraħ, għadek komdu tiddefendi d-dil ta' Steward? Jina, għat ma tkellimt fuq id-dil ta' Steward, ġifiri ma nafx minn fejn tiġib din. Ġifiri inti m'intix komdu bid-dil ta' Steward? Le, mhux qed ngħidlek hekk, inti għamilt. Xettaj? Le, inti għamilt mistoqsija. Jekk għadniex komdu niddefendija. Jina, sibli fej xi darba tkellimt. Ħana minnek d-mod ieħor. Inti komdu bid-dil ta' Steward? Ifimni, dan huwa kuntratt li tiġi evalwat mill-Gvern. Il-kollega tiegħu u wib tal-Gvern Glenn Bedingfield l-ewwel der li ma kienx jaf x'fatti ħarġu 24 siegħa qabel. Komdu tibqgħu tiddefendu l-kuntratt ta' Steward. Tgħidlix li ma rajtix dik. Di x'inhi. Imbagħad mera l-fatti magħrufa. Isma' dil skandalus qed tgħid inti. Qalu l-Awditur Ġenerali. Inti qed tgħidlu. Qalu l-Awditur Ġenerali, onorevoli. Il-Ministru li taħtu jaqgħu l-isptarijiet, Chris Fern, ma rridx jikkummenta jekk kieku kienu kien jieħu l-konsulenza li Muscat u farfar fuq il-Pulizija. Stanna li dawn ir-rapporti jiġu investigati. Ma lilek ma jpreokkupawx. Kieku kont flok Joseph Muscat, kont teħdu dak il-ġob. Bġibtek, wieħed Kieku kont flok Joseph Muscat, kont teħdu dak il-ġob. jirrid nara x'kienet eżatt, inti rajt bħali. Kont teħdu. Inti rajt bħali x'kien hemm fil-gazzetta, nistenna li l-awtoritajiet kompetenti jinvestigaw. Ħallhom jagħmlu xogħol. Le, inti Chris Fern, kont teħdu dak il-ġob. Kont il-Ministru Rodrigue Galdes dan il-kuntratt huwa wieħed ta' min jiddefendih għax huwa tajjeb. Jiena niddefendi dak li hu ġust. Mhux daqstant kuntent il-Ministru Herrera li mingħajr ma qala ammetta li l-kuntratt fih it-taħwit. Hemm kwistjonijiet li jiġu riżolti. Meta ħwit? Hemm kwistjonijiet li jiġu riżolti. Meta ħwit? Hemm kwistjonijiet. Differenti mbagħad l-attitudni tal-Ministru Michael Farrugia li għażel li joħroġ u għal Joseph Muscat. Wara l-fatt il-ħarġu l-beħ dwar Joseph Muscat tibqa' komdu tiddefendi Steward? Għalli jista' jkun titħallas tax-xogħol tiegħek. Ma jikkumenta xejn il-Ministru Evarist Bartolo, magħruf sew għal posts ma jispiċċaw qatt fuq Facebook. Għalkemm quddiem il-mikrofonu ta' Net News ma lissinx imqar kelma waħda. X'taħseb fuq dan id-dil skandalus? U d-deputati li ma kellhomx tweġiba farfruha b'dan il-mod. Dwar dak li ħareġ il-bieraħ jiena rajt dikjerazzjoni ta' Dr. Muscat u m'għandix inżid. Wara l-sfatti li ħarġu dwar Joseph Muscat il-bieraħ tibqa' kom. Onorevoli, nistgħu nitkellmu fuq ħaġa iktar serja, il-flus tal-poplu? Joseph Muscat għadha l-kommenti tiegħu m'għandix xejn. Mhux inti mhux Joseph Muscat jien lilek qed nistaqsi. Intant interessanti kif żewġ deputati li kellhom ħafna xi jgħidu f'okkażjonijiet oħra, bħal pereżempju f'chats segreti, ma kellhom xejn xi jgħidu dwar dan il-kuntratt skandalus. Onorevoli Zambek Lewis, m'għandek xejn xi tajt inti? Post għandek ħafna x'tajt bħalissa. Kristina Majra għal Net News.